f'kull settur u f'kull qasam tal-ħajja, kulħadd għandu jkollu bżonn dak is-serħan tal-moħħ biex ikompli jgħix u jkun kemm jista' jkun kuntent. Ovvjament, in-nukleu tas-soċjetà li aħna nemmnu ħafna fiha hija l-familja. Jekk il-familja mhijiex se jkollha dik il-kuntentizza u dik is-serħan tal-moħħ ma dejjem tinkwieta, dejjem ħatibqa' taħseb imma ħallaħqu imma se jkollna flus biżejjed għal daxxar, hemmhekk se jkun hemm it-tensjoni. U t-tensjoni ma ġibx dak is-serħan tal-moħħ fil-familja. Ex qarret Elmeri Grek, il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek meta ħadet sehem fil-programm Qalb il-Familja li kien qed jiddiskuti l-għoli tal-ħajja u l-mod li bih din il-pjaga qed taffettwa lil kull persuna f'Malta u Għawdex. Waqt dan il-programm ippreżentat minn Marbek Spiteri kien intervistat ukoll il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella. Xi ħaġa straordinarja tkun li prodotti tal-groceries, qed nitkellmu groceries, maħniex qed nitkellmu ħwejjeġ u affarijiet hekk, ġifieri qed ngħidu l-essenzjali. Prodott jiżdiedlek b'75 cents minn ġimgħa għall-oħra. Prodotti li issa qegħdin jisparixxu minn fuq l-iskafef. Għax tant kemm qed jiżdiedu prezzijiet li dak li jkun minn qed jimporta jgħidlek dan mhux sansib il-beħ tiegħu jien jekk inżommlu dal-prezz. Huwa tkellem dwar l-importanza li jiġi rranġat il-mekkaniżmu ta' kif tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja dik magħrufa bħala kola. Dan sabiex jirrifletti t-tibdil li qed iseħħ fis-soċjetà illum il-ġurnata. Josef Vella qal li l-għoli tal-ħajja qed jolqot lil kulħadd anke lil dawk il-persuni li għandhom paga tajba. Hawnhekk huwa għamel referenza għal mod kif jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma hekk kif dawn ukoll qed iżidu l-pis fuq il-familji. Huwa tkellem ukoll dwar l-importanza li l-ekonomija u l-ġustizzja jinżammu flimkien għax ma jistax ikollok waħda mingħajr l-oħra. Fl-ekonomija għandna bżonn li naraw investiment f'setturi ġodda, għandna bżonn ħadd gost nisma' il-proposta ta' investiment tajjeb fejn tidħol il-settur diġitali u hija importanti ħafna, però jiena qed ngħid għandna setturi li tajjeb nitkellmu fuq ir-riġenerazzjoni tagħhom. Il-fundatriċi u chairperson tal-Malta Food Bank Foundation Irene Xkembri tkellmet ukoll dwar il-problema tal-għoli tal-ħajja u kif din qed taffettwa lil diversi familji. Din iż-żieda hija xi ħaġa li żgur li kulħadd qed jaqbel fuqha għaliex kulħadd qed jaffaċċja fuq a daily basis ngħidula aħna. Kulħadd imur jixtri, jiena ma ngħidx li l-mara tad-dar biss qed tmur tixtri l-irġiel qed imorru wkoll qed jindunaw għax anke tintaqa' ma' min qiegħed jixtri f'supermarkets irġiel jgħidulek marel li trid toqgħod attent x'se tixtri għaliex kollox ola daqshekk. Issa, iż-żidiet dejjem kien hemm l-għoli tal-ħajja dejjem kienet teżisti, imma issa qed jiżdied b'mod fenomenali. Min-naħa tiegħu il-Viċi President tal-Kamra tal-SMEs Michael Gallia qal li pajjiżna kif ukoll id-dinja kollha għaddejna minn pandemija li qed taffettwa l-loġistika ta' kif il-prodotti jiġu trasportati. Huwa qal li din is-sitwazzjoni ta' żidiet fil-prezz tal-importazzjoni qed tħasseb lil diversi negozji u ħaddiema. Michael Gallia għamel aċċenn għal proposta li ressa il-Partit Nazzjonalista b'fond ta' 4 miljun euro sabiex jgħin lill-importaturi. Il-businessman jew ibbiħ qed zero profit jew jitlef il-flus, jew ma jbiex. U għandna dil-problema. Problema oħra mbagħad biex taxxaq kollox hi li aħna pajjiż żgħir, allura il-purchasing power tal-businessman Malti mhuwiex bħal-purchasing power tal-businessman ta' l-Ingilterra u l-Italja. Allura qed nillimitaw kollox b'nuqa. Allura iva, iġġibni f'dis-sitwazzjoni fejn idea bħal din dan il-fond ta' dawn il-flus kollha, meta jeżistu każi fejn businessman qed jimporta dawn il-prodotti li huma vera importanti għas-suq Malti, fil-każ għax qed nitkellmu fuq Malta, jista' jieħdu opportunità fejn il-prodott jispiċċa at least ibiegħu at a market price, mhux at an inflated price.